Kulħadd irid ikun lest illi jagħmel il-pass għal pajjiżu. Il-Prim Ministru il-ġdid irid jerfa' ir-responsabilità tiegħu u jekk jagħmel hekk ħajsib Partit Nazzjonalista maqut illi jaħdem għal Malta, illi lest illi jġib l-interess ta' pajjiżu l-ewwel, illi ninsew kollox u nħarsu il-qoddim għax verament hija s-sija ta' pajjiżna, is-sija ta' Malta, is-sija tas-sewwa għal Malta tagħna flimkien Maltin il-koll. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta il-ħadd filgħodu kienet jindirizza attività politika fiż-Żejtun. Adrian Delija qal li l-poplu u l-oppożizzjoni issa qegħdin jesiġu li verament ikun hawn kontabilità, trasparenza, meritokrazija u governanza tajba. Huwa fl-isfond ta' dawn il-wedi illi jiena ser inressaq il-ħsibijiet tal-oppożizzjoni dwar dak illi għandu jagħmel minnu fih x'in isir Prim Ministru Robert Abela jekk irid illi jsib l-appoġġ tal-oppożizzjoni biex nibdew narġgħu nibnu ġebla ġebla bil-mod il-mod għax it-triq twila il dan il-pajjiż tant għażiż għalina. Huwa ċar li hemm nies li b'emilhom ma jistgħux jibqgħu jiffurmaw parti mill-Gvern u l-Amministrazzjoni tal-pajjiż fejn sejjaħ tneħħija ta' Konrad Mizzi, l-Avukat Ġenerali, il-Kap taċ-Ċivil u l-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar it-trasparenza u kif Robert Abela għandu minnu fih jippubblika l-kuntratt tal-Power Station u tal-beħ tal-isptarijiet Maltin lil Vitals u Steward. Dal-Gvern tal-klikka illi jikkrea magna biex joħodilkom minn budkom ħalli jitma l-accounts ta' sħabu b'5,000 euro kull jum, kull wieħed. Aħdem, jaħaddim, bati, jaħaddim, ħalla 16 poplu Malti, ħalli jiklu, anzi jitħanżru l-ftit mażula. Adrian Delija qal li l-Prim Ministru ġdid għandu jara li l-ebda kariga eżekuttiva fis-settur pubbliku ma tiġi mimlija mingħajr sejħa pubblika u proċess ta' għażla li jkun ħieles mill-intħil politiku. Adrian Delija qal li l-weda ta' kontinwità ta' Robert Abela qed issir taħt del ikraħ meta se jkun qiegħed jidħol fl-uffiċċju li jinsab investigat post minn fejn saret il-kriminalità u l-korruzzjoni u li jinsab implikat direttament fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja, fejn żgur is-soluzzjoni mhix il-kontinwità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll kif il-vot ta' tesserati laburista għal Robert Abela fisser vot ta' sfiduċja fil-kabinet li tul il-kampanja li ħolqot gwerra fil-Labor issa mportjaw lil Chris Fern, kabinet li sissa Robert Abela qal li se jżomm kif inhu.